Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. القديسة tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Fil-bidu ta' din il-Qudiesa Ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixra il-misteri qaddisa. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Int li rrid tmut għalina fuq is-salib, Kristu ħniena. Int li rġajt faħtinna triq tas-sema mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla qawwa ta' min jittama fik jaqaf magħna li qegħdin insejħulek, għax aħna bnedmin dgħajfa li mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn. Għatina dejjem l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inħarsu l-kmandamenti tiegħek ħalli noġbuk fir-rieda u l-emil tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li wallam jekk jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin. Ħuti, la darba qegħdin naħdmu flimkien ma' Alla, aħna mela nħeġġukom biex ma tirċivux il-grazzja tiegħu għal xejn. Għax hu jgħid, fi żmien it-tajjeb sejjaħtlek, f'jum is-salvazzjoni jentek. Araw, issa u żmien it-tajjeb, araw, issa u jum is-salvazzjoni. Aħna xejn ma nagħmlu li jista' jkun ta' tfixkil lil xi ħadd biex il-Ministeru tagħna ma jaqax fl-għajb. F'kollox inqisu ruħna bħala ministri ta' Alla, bis-sabar kollu fit-tiġrib, fit-tbatija, fid-dieqa, fis-swat, fil-ħabsijiet, fit-tixwix, fit-taħbit, fis-sarijiet bl-arqat, fis-sawm, bis-safa tal-qalb, bl-erf, bis-sabar, bil-ħlewwa, bi-spiritu qaddis, bl-imħabba sinċira, bil-kelma tas-sewwa, bil-qawwa ta' Alla, bl-armi tal-ġustizzja fuq il-lemin u fuq ix-xelluk, fil-ġieħ u fl-għajb, kemm jekk jgħidu l-ħażin u kemm jekk jgħidu t-tajjeb fuqna. Iżommuna bħala nies qarrieqa, lilna li ngħidu s-sewwa, bħala nies li ma jafhom ħadd, qatt li kulħadd jafna, bħala nies f'xifer il-mewt, qatt li aħna ħajjin, bħala nies ikkastigati, qatt li maħniex mogħtijin għall-mewt, bħala nies imdejqa, qatt li dejjem ferħana, bħala nies foqra, qatt li nagħmlu
onja lil ħafna bħala nies li m'għandhom xejn għad li kollox huwa tagħna. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr lill-Alla. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu flimkien, għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għannu lill-mulej għanja ġdida għax għamil ħwejjeġ tal-għaġeb, ġibidlu r-rebħa l-leminja tiegħu u drieħ imqaddes tiegħu flimkien, għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu, fajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael flimkien, għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. L-art kollha minn tarf għall-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lill-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu flimkien, għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Fanal għal riġlejja l-kelma tiegħek u dawl fil-modija tiegħi. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Matteo. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu smajtu x'intqal għajn b'għajn u sinna b'sinna. Imma jien ngħidilkom biex bniedem ħażin ma tiqfulux, anzi jekk xi ħadd jagħtik daqqa ta' ħarta fuq ħaddek tal-lemin, dawarlu liħor ukoll. U lil min ikun irid itellek il-qorti joħodlok il-libsa ħallilu wkoll il-mantar. U jekk xi ħadd iġalek timxi miegħu mil wieħed mur miegħu tnejn. Għati lil min jitolbok u ddawwarx spallejk il-min ikun irid jissellef minn għandek. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bil-Malti hemm espressjoni li tgħid patta para patta. Li tfisser li wieħed ipatti b'azzjoni ħażina għal azzjoni ħażina li jkun irċieva. Tixbaħ ħafna dak li jgħid Ġesu llum fl-Evanġelju meta jikkwota espressjoni li kienu jużaw qablu, ħafna żmien qablu, għajn b'għajn u sinna b'sinna. Li meta naraw hekk illum nifhmu li inti għal dak li tirċievi tpatti bl-istess mod. Jekk xi ħadd lilek insultak, tinsultah. Jekk xi ħadd weġġek, tweġġew. Jekk xi ħadd għamillek azzjoni ħażina, inti tagħmillu azzjoni ħażina. Il-biċċa hi li meta din daħlet fit-Testament il-Qadim, insibuha fil-ktieb tal-Levitiku, ma kinitx biex isa tagħti barka lil min irid ipatti u tgħidlu hekk għandek tagħmel, imma daħlet bħala restrizzjoni f'kultura, f'mentalità fejn għal kull azzjoni ħażina inti mhux waħda tagħmel imma ħafna, din daħlet bħala restrizzjoni biex isu ikun hemm tip ta' ġustizzja proporzjonata. U allura il-mentalità qabel kienet jekk xi ħadd ikissirlek sinna tkissirlu x-xedaq. U jekk xi ħadd għamillek ħsara fil-bieb ta' darek, twaqqalu d-dar. B'dal-mod, ġifieri tpatti b'ħafna aktar. U għalhekk din kienet restrizzjoni
għajn b'għajn u sinna b'sinna. Li kienet diġà pass il qudiem għax nafu li anke fi żmienna din hemm ħafna li laqqas saw ma jaslu li naraw anke fil-gwerra. It-tpattija ma tkunx bl-istess mod li għamilt li ħażin għamillek, anzi, jista' jkun teqret kull memm u l-poplu kollu aħjar. Ġesu qed jgħid però li m'għandniex nirraġunaw hekk. Laqas b'dan mod m'għandna nirraġunaw. Allura Ġesu qed jgħidilna aħna m'għandniex nirraġunaw li għal-ħażin li nirċievu impattu bil-ħażin. Għal-kelma ħażina li xi ħadd jgħidilna inkellmu ħażin. Għal xi ħaġa ħażina li azzjoni ħażina li xi ħadd jagħmlilna impattulu bl-istess mod. Ġesu qed jgħidilna aħna disċipli tiegħu mhux hekk għandna nagħmlu, le, mhux hekk għandna nirraġunaw. U qed jistedinna dan kliem bi kliem radikali hawnhekk, forsi wieħed mill-iktar kliem radikali li jgħid, qed jistedinna biex aħna nkunu dawk anzi li għal azzjoni ħażina impattu b'azzjoni tajba, pożittiva. Li mhix faċli, għal ħadd mi faċli, imma għal dan qed jistedinna u għal dan jagħtina wkoll il-qawwa hu jekk aħna naċċettaw tassew dil-kelma tiegħu. Qed jgħid jekk aħna inwieġbu b'azzjoni pożittiva u tajba, inkunu qegħdin inkissru dak iċ-ċiklu ta' vjolenza, ta' mibeda. Inkunu qegħdin inwaqfu dan biex aħna tassew ngħixu dan l-ispirtu tiegħu. U allura jekk xi ħadd jagħmlilna azzjoni ħażina, ma mpattuwilux le b'azzjoni ħażina, ma nivvendikawx ruħna għal dak ħażin li nirċievu. Issa jkun hemm min jgħidlek, ma allura tħalli l-affarijiet għaddejjin, tħalli xi ħadd jagħmlek tapit. Ma tkunx qed tinkoraġġixxi lil ħadd ieħor biex iġib ruħu ħażin. Ġesu mhux hekk iridna, ma jridx li ninkoraġġixxu dak li hu ħażin. Ara x'għamelu fil-passjoni meta kien hemm il-qaddej tal-qasisi kbiru ta' daqqa ta' ħarta. X'għamel? Wieġbu. Ma tax daqqa ta' ħarta lura, jew qallu xi kelma ħażina, ma wieġbu. Qallu jekk jiena qed xi ħaġa li mhix sewwa, għejdli fejn. Imma jekk tkellimt is-sewwa għalfejn terfa' jdek fuqi. Ara kemm kien ċar Ġesu li jagħmel dak li hu sewwa anki jekk irriskja li jagħtih daqqa fuq in-naħa l-oħra. Imma jagħmlu dak li hu sewwa mingħajr ma jwieġeb vjolenza bi vjolenza, xi ħaġa ħażina b'azzjoni ħażina. U għalhekk Ġesu li qed jitlob minna huwa dan li aħna f'qalbna jkollna dejjem li nagħmlu dak li hu sewwa u li nwieġbu bit-tajjeb għal dak li hu ħażin u hemm inkunu tassew rebbieħa. Ma jfissirx illi fejn hemm il-ħażin ma nieħdux passi. F'każijiet ta' abbuż, ta' korruzzjoni, ta' inġustizzji, irridu nieħdu passi mal-ewwel. Qas nistennew ftit mal-ewwel. Ma li nieħdu passi ma jfissirx li nagħmlu dan bi spirtu ta' vendikazzjoni jew biex impattu. Ma nagħmluh bi spirtu tajjeb ħalli inwaqfu dak li hu ħażin u għalhekk hemm bżonn li dejjem nieħdu passi, inwaqfu dak li hu ħażin, ma fl-istess waqt naħdmu għal dak li hu tajjeb u nwasslu dan bi spirtu tajjeb. U għalhekk meta Ġesu jgħidilna li f'qalbna jkollna dejjem dan l-ispirtu ta' mħabba ta' maħfra, dan ifisser nieħdu l-passi mal-ewwel
biex insewwu dak li hu ħażin. Ma nagħmlu dan bi spirtu tajjeb kif għallimna u kif urina hu. Nitolbu l-mulej biex aħna jkollna f'qalbna tassew din il-kelma tiegħu, jagħtina l-għajnuna u l-grazzja. U jgħinna nifhmu li meta ngħixu hekk kif qed jgħidilna hu bħala dixxipli tiegħu, inkunu ħafna aktar qalbna fil-paċi u tassew nagħmlu l-ġid. Nresqu talbit tagħna lill-Alla nagħmlu dan fiduċja kbira li jagħtina dak li huwa ta' ġid għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek jina biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li aħna qatt ma mpattu b'azzjoni ħażina il-min jagħmlilna azzjoni ħażina kif għallimtna u kif urejtna inti nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jina mulej biex aħna jkollna spiritu ta' mħabba u naħdmu għal dak li huwa sewwa nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qed għall-kura barra minn Malta u dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-istudenti li qed jagħmlu l-eżamijiet mulej għatihom l-għajnuna fl-istudji tagħhom u waqt l-eżamijiet tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja tant pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied, tant nies li huma vittmi innoċenti tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem nozzu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla dawn id-doni li qegħdin nofrulek int tagħmilu għalina jkellu sagrament biex bihom tajjexna ġeddidna sew fir-ruħ sew fil-ġisem. Amen nitolbuk li ruħna u ġisimna jkunu dejjem mejjuna bihom. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tamma sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet.
imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien jingħata biex mir-rajħ ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħa il-kalċi reġarat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana u l-qudiemek biex naqtuk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lina li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazzo mal-la Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol Qaddisin kollha, li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien ma l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlissna mid-deni. Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieb ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatiha s-slim u l-għaqda li jintrid fiha. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li neħħi t-nubiet tad-dinja.
ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Is-sagramenti mad-dessijek mulej li biħaħna tqarbilna wa sinjal tal-għaqda tal-fideli fik. Amen nitolbuk li uġib ta' bilħaq l-għaqda fil-Knisja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Minn żmien il-Covid ndunajna fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira għax 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassilhom jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euri, jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi €1 għal daqstant meta wieħed
qiegħed jagħti pereżempju 30 euro qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw li ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun minn għadha bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. Nofru dan ir-rożarju llum għall-istudenti li qed jagħmlu l-eżamijiet biex ikollhom l-għajnuna kollha li jeħtieġu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna dak it-twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġeneraw kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġu Gabriel ħabba li Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mberek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mberek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mberek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mberek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mberek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mberek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mberek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mberek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mberek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mberek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna li jisma' t-talb tagħna dak it-twieled għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġeneraw kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kif birkanti fost in-nisa mberek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mberek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mitinbin
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobitna ħarisna minna tal-infern u ġeneru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiri satnatek ikun li trid int kif fis-sema jgħid fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobitna ħarissa minna tal-infern u ġeneru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru tal-ferħ meta sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju.
Missielna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobitna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missielna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla
tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lil Missir u lil Iben u lil Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna li jisma tal-ftana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. U ġenera l-weħ kolla u id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela, Avukata tagħna, dawwar lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turframent il-Ġesu frat-imbierek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minn ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lil Missir u lil Iben u lil Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Dawn ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu fil-paċi. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisra minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna għalina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatililna għaddija tiegħek mulejjalna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa
ungawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġu tħollalina fit-taqbida, kun int lajnuna tana kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju, irażnu għalna nitolbuk bil-ħerqa, intlawa fost it-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp strimalik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija, li l-ekalla f'dalek il-ibnu, fik Marija edet il-fiduċa tagħha, miegħek Kristu trawem bħala raġel adult, Mqaddis Ġusepp ikun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għalna l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addioda Tapizani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, ħatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakolata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tlug glorjus saħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Ġusepp Arus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.